Dan u gvern li jemmen fawdex, nemmen li dak li se jseħħ f'din il-gżira fis-snin li ġejjin se jservi biex nevolvu l-mudell ekonomiku ta' pajjiżna u ntejbuh ħalli jirrispondi għal prioritajiet u x-xewqat tal-poplu tagħna. Iddikjara dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt Business Breakfast organizzat mill-Partit Laburista li ddiskuta l-prijoritajiet tal-Għawdex fil-programmi tiegħu għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ta' 8 ta' Ġunju. Attività li fi kliem il-Prim Ministru hi kruċjali biex Għawdex u Malta jibqgħu mexxin il-qudiem. Quddiemat ta' msieħba soċjali Għawċin il-Prim Ministru qal il-Partit Laburista jemmen fl-istrateġija ta' Għawdex gżira ta' villaġġi li tfasslet minn fost l-Għawċin u li għalhekk il-viżjoni tal-Gvern u tal-Għawċin għall-10 snin li ġejjin. Ikolli nammetti li kull darba l-inżur Għawdex u dejjem ta' pjaċir kbir tiegħi l-inżur dil-gżira li tant għandi għall-qalbi dik hija xi ħaġa illi tant tispikka kemm l-Għawċin huma kburin bi gżirithom, kemm l-Għawċin iħobbu il-gżirithom, kemm iridu illi dil-gżira tibqa' miexja bis-saħħa il-qudiem, però mhux akkosta kollox bi pjan kalibrat u bi pjan illi jagħmel sens. Għalhekk l-iżvilupp dejjem nitkellmu dwar li għandu jkun wieħed li huwa sostenibbli. Il-Prim Ministru ma naqax li jsemmi l-ħemel ta' proġetti li wettaq dan il-Gvern dejjem favur Għawdex u l-Għawċin, fosthom fil-qasam turistiku, sportiv, tas-saħħa, tal-edukazzjoni, tal-komunità u dak tal-konnettività. Hawnhekk għamel referenza għal mod kif qabel l-2013 Għawdex kien totalment staġnat bi Gvern Laburista li bil-fatti jirreġa' ta' każ din il-gżira u hawnhekk bdew jiġu reġistrati andamenti pożittivi f'kull settur. Nagħmlu dan kollu għax gvern illi jemmen f'Għawdex, nemmen li dak li se jseħħ f'din il-gżira fis-snin li ġejjin se riservi biex nibqgħu nevolvu il-mudell ekonomiku ta' pajjiżna, nevolvuh kif ukoll intejbuh biex dejjem imbagħad dak il-mudell ekonomiku jkun jista' jirrispondi u iwieġeb għal prioritajiet u x-xewqat li dejjem naturalment jinbidlu tal-poplu tagħna. Għalhekk fid-dawl tal-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju kien importanti illi nitkellmu u niddiskutu flimkien fuq dan il-pjan. Grazzi lil kull wieħed u waħda minnkom tal-kontribut siewi illi tajtu għal din id-diskussjoni. Grazzi mill-qalbi.